Brillanti Dance kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jkun jagħti ressa għal konsultazzjoni pubblika abbozz ta' regolamenti dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi. Ħabar dan il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zirinżozzo Pardi waqt il-programm Ekstra imxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-Gvern anka permezz ta' dikjarazzjoni l-għamel il-Prim Ministru l-ġimgħa li għaddiet illi f'Marzu se jkollna l-abbozz li bih se nkunu qegħdin noħorġu biex eventwalment u finalment ikollna il-liċenzjar tal-kuntratturi. Il-Ministru spjega kif dan it-tibdil se jkun qiegħed jidħol fis-seħħ wara li jkun hemm emendi għal-liġi tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni u jinħarġu avviżi legali dwar is-suġġett. Saħaq li l-liċenzjar se jkun qiegħed jassigura kwalità għolja ta' ħiliet li jkollhom il-kuntratturi involuti. Il-kwistjoni tal-liċenzjar se tagħti livell biex ngħidu hekk ta' kwalitajiet li tikollu xi ħadd biex jidħol b'mod partikolari fejn jidħol il-bini, it-twaqqih u l-iskavar li huma t-tliet elementi ewlenin. U għannota wkoll li fl-industrija tal-kostruzzjoni hemm qbil dwar il-ħtieġa ta' dan il-liċenzjar mill-partijiet kollha involuti fosthom il-Kamra tal-Periti u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi li huma fost diversi organizzazzjonijiet li pparteċipaw bisħieħ fil-konsultazzjoni dwar dan l-abbozz qabel ma issa jinħareġ għall-pubbliku. Dan minħabba li l-għana ħari ta' tibdiliet huwa li s-settur jaġġorna l-metodi tiegħu fil-waqt li jibqa' jiffunzjona anke wara li jidħlu aktar miżuri. Ġinnotat ukoll il-fatt li l-liċenzjar tal-kuntratturi mhuwiex qiegħed isir waħdu, iżda bħala parti minn sensiela ta' tibdiliet li qegħdin isiru biex jimmodernizzaw il-mod ta' kif taħdem din l-industrija importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mill-ippjanar qal li s-sensiela ta' bidliet jirriflettu l-involviment ta' diversi professjonisti fi proġetti ta' kostruzzjoni bħal periti u l-inġiniera u aspetti differenti bħal saħħa u s-sikurezza tal-ħaddiema fuq is-sit tal-kostruzzjoni. Bidla importanti li rajna fl-aħħar tas-sena li għaddiet huwa il-bidu ta' Periti Act ġdid illi permezz jew qed issir riforma kif titħaddem il-professjoni tal-periti. Xi ħaġa tajjeb li nsemmu huwa li pereżempju l-mod kif il-Kamra tal-Periti kienet tiddixxiplina lil periti kienet għadha regola li kienet ilha ġejja mill-1920 u issa minn Diċembru li għadda daħħalna Periti Act ġdid bil-konsegwenza li anke l-istess Kamra tal-Periti għandha aktar miżuri li tista' tieħu fil-konfront dwar kif joperaw il-periti. Bekk ir-regolamentazzjoni ta' din l-industrija se tkun qed tirrifletti il-mod ta' kif l-istess industrija taħdem illum il-ġurnata.